Sinjuri, nsemmilkom u nilqakom għal din l-edizzjoni tal-programm Tiru millum il-ħamis it-tieni jum ta' Mejju. Grazzi ħafna, grazzi tal-parteċipazzjoni tagħkom tal-bieraħ fil-maratona, nirringrazzjakom minn qalbi, però nirringrazzjamkom ukoll tal-li illum għal darb'oħra żiltu li f'dan il-ħin li ġej sal-ħin ta' 6:10 segwu lili fl-imkien mal-mistednin kollha li għandi. Diversi mistednin illum fil-programm minn hawn ieħor nitkellmu ma' Mateos Grasso illi tajċ kemm tibatuli messaġġi sa ngħidlu ħalli għalissa. Mela, Dr. Michael Asha nitkellmu dwar il-Life Network, ser ikollna magħna wkoll il-kandidati u kunsilliera għall-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali, ser ikollna wkoll il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Hsara u fl-aħħar nagħlqu il-programm flimkien ma' John Role u il-mistieden li se jġibinna llum Roni Vella bi-storja oħra ta' persuni illi jiffosterjaw. Mela, u jkollna wkoll il-kompetizzjonijiet magħkom it-telespettaturi, għalhekk inħeġġiġkom biex tibqgħu miegħi ma tħallunix waħdi u segwu dan il-programm. Bi pjaċir nilqa' lil Mateos Grasso, kif inti Mateos? Kontet ngħidlek. Illi batuli ħafna messaġġi jgħiduli dak it-tifel vera jagħti ferħan, jagħti id-dawl? Jista' jkun ukoll. Jagħti id-dawl. Inti m'intix fabbrika tal-kanċeru? Nispera li le. Anzi nippruvaw nevitaw. Però vera, in-nies jieħdu gost bik, japprezzawk u jgħiduli li bid-daħqa tiegħek anke ma titkellimx biżżejjed. Anke bil-mistħija, ġieli qed dik. Ġifieri inti tgħidha qed nitħaq. Vera? Darba niftakar insellimlu minn hawn min kien jgħallimni l-karozza, kien jikkoreġini u bil-mistħija kont nitħaq u kont inqabbiżhomlu. Ġifieri naħseb bis-saħħa tiegħi tal-ġenna jew imur l-infern. Skoprejna xi ħaġa llum dwar Mateos le, però xtaqt inwassal il-messaġġi. Napprezza, thank you. Il-messaġġi tiegħek u jekk hawn. Is-sinjura ħanajda għax talbitni l-mobile tijak, le. Il-kollega u ħabib tijaj ġew Merċieqa, jekk qed issegwina, le vera, talbitni l-mobile tijak, għattilaj bat li message it-tnej għax jiena ninsa għax jien m'għandix il-mobile tijak. Ekku, mhux irrid nistaqsih il-producer tijaj. Min hawnhekk ħanerġa' nfakkrek, għada fakkarni, ħalli nkun nistantik il-mobile number ta' Mateus. Mela, ħankomplu fuq dak li konnet nitkellmu l-ġimgħa l-oħra. Ekku. Hrejjef Hrejjef, affarijiet illi naħsbu illi ikunu f'moħħna illi jagħmlu iżjed ħsara milli ġid. Illi jew qalhomna, jew tallimnihom, jew sibnihom fuq l-internet. Illi kif qed tgħid inti, minn għalina li ħajjejnuna biex ikollna figura isbaħ saħħa aħjar u fil-verità jagħmlu aktar ħsara milli ġid. U llum xtaqt insemmi waħda partikolari. Meta t-temp jibda jisħon u dak li jkun joqgħod fix-xemx, għaw dil-mentalità li iktar matera iktar aħjar. Jekk ma tkunx qed tiċċaqlaq billi inti toqgħod fuq bank ladira tħares lejn il-baħar u toqgħod fix-xemx u tkun niżel l-ilma, dak mhuwiex xaħam. Dak huwa ilma li qed titlef. Illi inti li trid tagħmel anzi la qed titlef dak l-ilma kollu li tixrob aktar biex inti tikkumpensa għal dak illi tlift. Mela number 1 billi toqgħod bil-qiegħda fuq bank għax-xemx min tiħassolvi xejn. Jista' jaqbadna la semmejna dak li kraħ il-kanċer, anka nafu biċċar problemi anka ta' kanċer tal-ġilda ġifieri. Assolutament l-ebda tip ta' ġid minn tiħat tagħmel jekk speċjalment minn għalik li ħadd tonqos, mhux il-każ. L-ara li jagħmel il-ġid huwa dak li meta inti tagħmel eżerċizzju biex tarmi l-kaloriji. L-ara essaċ isu dak isu l-fan hekk kif naqbdu ngħidu li ġisimna jipproduċi biex iniżillek it-temperatura. Mela meta inti tkun qiegħed tirsisti ħafna l temperatura tola, l-ilma ta' ġoġi isma' jgħinek biex tifriska. Isu jtik shower biex niftihem. U issa dax-shower ma tantx ikun infuq normalment. Mhux kulħadd l-istess. Meta ma tinħasilx imbagħad iktar u iktar. Dak ix-shower ikun jinter. Anyway, issa mela din l-istess. Laqqas huwa vera illi aħjar inti jekk għandek l-għażla fejn ħadd tagħmel l-exercise, toqgħod tagħmel l-exercise fi sħana. Anzi sabu illi jekk xejn l-exercise l-aħjar tagħmlu fil-bart. Għax ġismek irid juża l-kaloriji u għat li inti qed tiċċaqlaq. Mela kif ħanġib, jien dejjem naqbad mal-karozzi, ma nifhimx fihom, ħalli ħadd ma' dan, imma meta inti l-karozza tiegħek l-petrol, il-petrol tagħna tal-bnedmin huwa l-ikel.
Mela, meta inti l-ġismek tajtu l-ikel, u mbagħad ħajużah meta inti qiegħda tiċċaqlaq. Fan li jena fanka meta tkun riqda jużaħ. Huwa meta mmutu. Ġa semmejtin. Ekku, huwa meta mmutu illi nif u naħarqu l-kaloriji, hija dejjem għaddejjin. Però ovvjament, iktar ma tiċċaqlaq, iktar qed tuża kaloriji. Allura, inqas hemm ċans illi dak li qed tiekol ħajjiġi storjat bħala xaħam għax inti qed tużaħ. Mela, fejn xtaqt li nasal. Illi aħna Louise jekk ħaniċċaqalqu plus illi qed nagħmlu l-eżerċizzju f'ambjent iktar frisk jew kiesaħ, ġismek irid ukoll isaħħan il-ġisem. Mela, apparti li inti qed tiċċaqlaq, għandu bżonn aktar fuel, aktar kaloriji biex jissaħħan. Waqt li kieku qegħdin fi sħana, dan il-proċess ma jsirx. Allora kieku kellek tażel, aħjar tażel tagħmel it-training fil-kesħa milli biex minna li ktera iktar. Ma nafx kemm tissapporti tagħmlu fis-sħana tiskanta mhux se ngħid xejn ta' barra minn hawn Louise, tara anke min jiġġogja bil-boros taż-żibel. Mux waħda biex jere iżjed barra, bix-xemx. Illi jekk inti tkun ħatamel xi sport partikolari, illi daħħa jiżnuk, pereżempju, jekk tkun iktar minn 50 kilo jgħidulek ma tistax tikkompeti, mod. Imma jekk aħna nippruvaw nimitawha dik is-sistema biex narina nirqaqgħu, mhuwiex il-każ. Ġifieri anke dawk li jilbsu dawn il-boros, pereżempju għax għandhom xi avveniment sportiv, jekk jagħmluha ngħidu aħna l-aħħar ġimgħa qabel ma jikkompetu biss. Mux is-sena kollha. Mela min qed jipprova jimita daw l-affarijiet, please if u għamluha għax jista' jtikom anke attakk serju ta' dehydration jgħidulu. Jiġifieri li inti tant tkun nieqsa mill-ilma illi qed titlef anke minħabba daw il-boros, okay? Illi qed tagħmel ħafna iktar ħsara milli ġejt. Ma dik hija ħrafa oħra li ħad tagħmel iktar ħsara milli ġejt. Ċuċata oħra komuni illi ma nistgħux niklu sopop. Jekk is-soppa ma taqbilx miegħek, all right. Għax tneffaħ. Għala kemmi tajba, emmin. ċertu ingredienti, Louise. Ejja ngħidu pereżempju, jiena ma jaqbilx miegħi jien naf il-brokkoli, il-kaboċċi. Jekk nagħmel soppa tal-kaboċċi, mela jiena ħan intefaħ u ħajkolli naqra gas naqbadni fuq il-power station. Dak Issa. Imma ma jfissirx illi għax li kkawżani il-gas. Ifisser naqbad il-gas lil kulħadd. X'qed nipprova. Imma x'jiġri jekk iqabdek issa apparti ċ-ċajt? Apparti ċ-ċajt kol. Jekk iqabdek il-gas, tneħħih. Imma mbagħad jiġifieri le tkun bloated le apparti. Tkun bloated għal ftit ta' ħin, forsi tintefaħ jista' jkun li vera tintefaħ, imma mbagħad inti ma tkunx kilt kaloriji, ma tkun ħadd xejn. M'iniex tabib Louise, però hemm anke s-severità. Mela altru pereżempju kiel xi ħaġa u inti tikkawżalek id-diarea. U altru kiel xi ħaġa pereżempju u jkun hemm bżonn tfewwaħlaq xejn l-arja xi ftit jew wis. Ora ġifieri f'dak il-każ anke fil-fatt fil-każ tajtek suġġett li tiddiskuti mat-tabib ukoll. Imma x'inhu l-punt? Illi mhux bil-fors oġġett anke li huwa ħelti jaqbel miegħek. Hemm anke kundizzjonijiet pereżempju li relatati mad-demm. Imma ma jkunx qed ħalli nibqgħu fuq dax di importanti. Ma jfissirx li jekk jien kilt il-ħaxix u blowtjani u intefaħt da qed jagħmel l-ħsara, ġifieri. Imma huwa sintomu li mhux qed jaqbel miegħek, Louise. Ġifieri ma nistax nieħdu? Idealment le, issib alternattivi. L-għant huwa skomdu dejjem inti tkun bloated okkupata u għajma l-uġieħ. Ġifieri, dik hija nefħa hija sintomu ta' xi ħaġa li mhijiex taqbel miegħek. Mela ta' min? Għax hemm dieti li jgħidulek isma' hu il-ħaxix, hu s-sopop. Ħanajdlek Louise, ħankun onest miegħek, affarijiet li huma ġeneriċi żejjed, li kulħadd jista' jieħu kaboċċi, kulħadd jista' jieħu frawli, huma ġeneriċi wisq. Kull individwu jista' jkollu kundizzjoni medika jew xi ħaġa li mhix kundizzjoni medika, xi ħaġa ma taqbilx miegħu. Allura aħna m'hemmx isbaħ milli tkun taf lilek innifsek. Pereżempju jiena inġib l-eżempju bħija. Jiena u ħija it-tnej aħwa, tajjeb, jekk innuħu daqshekk ħalib. Mill-ewwel li kolli l-blowt, mill-ewwel li ħossni ħażin, ġieli anke jkolli bżonn immur nagħmel. Tintefa'. Tajjeb, imma hu jista' jieħu literalment vaska ħalib u ma jiġrilu xejn. Jiġifieri avolja aħwa ukoll hemm daw id-differenzi, jiġifieri inti trid anke titgħallem ġismek kif jirrispondi l-aħjar. Imma għal kaboċċi hemm alternattivi. Pereżempju jista' jkun li jaqbel miegħek il-qara ħamra, jista' jkun jaqbel miegħek is-soppa tal-brokli. Is-soppa minnha nnifisha ma tħaxxinx. Xi żejt ma' soppa ikun il-problema. Mela mhux vera illi għax inti tieħu s-soppa ħatibqa' bloated għal dejjem, jekk dik is-soppa ma taqbilx miegħek li ħatibqa' bloated għat-tul tal-ħin. Mela dik oħra wkoll is-soppa mhux vera tħaxxen.
Misconception oħra illi minix ċert jekk semmejtix il-ġimgħa l-oħra jew le, allura xtaqt insemmi għallum, hija li hemm min jgħidlek mhux suppost jikol il-carbs mal-protein. Ġifieri jgħidulek mhux suppost pereżempju tieħu frotta mat-tiġiġ, jew pereżempju laġin mal-laħam. Ħanġib xi eżempju ieħor ħalli dak li jkun jifhimni, ross mad-dundjan, hemm min għandu di teorija illi hija falsa totalment. Anzi, ġismek l-aħjar, u stat niftakar semmejtielek għax ġibda l-eżempju li ħansemmi. Ġismek li jkollu bżonn joqgħod huwa mingħajr kwantità kbira ta' karboidrati u xaħmijiet flimkien. Għaliex? Mela pereżempju, jekk jiena ħanieħu għal mod ta' kelma platt aġin, tkun idea żbaljata jekk nagħmillu ħafna żejt. U krema, pereżempju. U krema, tajjeb. Jew pereżempju ħanġib eżempju ieħor, nieħu ħafna frott u imbagħad pereżempju nagħmel ħafna peanut butter. Għaliex? Għax il-carbohydrates, il-karboidrati, u x-xaħmijiet, il-fats, jekk jittieħdu flimkien, isek li l-ġismek tajtu żewġ sorsi ta' enerġija. U la ħajkun preżentat bit-tnej, x'ħajamel? Ħajgħid, all right, mela wieħed minnhom nibda nużah, l-ieħor nistorjah. Allura inti isek għandek shortcut ta' kif iżżid ix-xaħam mill-ewwel. Għax ġismek qal għandi ħafna fjuwilaw, ħanżomm wieħed minnhom f'antità kbira. Ġifieri il-karboidrati jridu jkunu limitati. Limitati. Plus il-proteini, il-proteini. Yes. M'hemmx biża' illi aħna nieħdu il-karboidrati u l-proteini flimkien. Li rridu noqogħdu attenti huwa li ma jkunx hemm ammonti kbar ta' karboidrati u ta' xaħmijiet flimkien, għax hemmhekk fejn nżidu ċ-ċans illi aħna nżidu anke x-xaħam. Jista' jkun fiż-żaqta jiena dejjem naqbad ma' żaqqa jiena raġel. Għax tħares lejja wis probabbli. Ma tantx der żaqek minn hawn kienet ma nsob. Però in-nisa speċjalment mhuwiex daqshekk straightforward fejn imur ix-xaħam, tgħid li l-irġiel kollha żaq biss ngħidlek le, però fil-maġġoranza iva. Fejjitlu n-nisa iktar komplessa. Hemm min imurlu fil-lower body, ġifieri miħibs l-isfel, hemm min imur dak li ngħidulu apple shape, ġifieri iktar fil-bastu fiż-żaq, hemm min imur iktar fil-patata, varjetà. Ġifieri ħanerġa' ngħidha, meta nieħdu kwantitajiet daqsxejn kbar ta' karboidrati u xaħmijiet flimkien, iċ-ċans kbir huwa li ġisimna jistorja aktar xaħam mis-soltu. Mentri, jekk nieħdu karboidrati u proteini, m'hemmx minn xiex nibżgħu, mela hija ħrafa illi ma nistgħux nieħdu il-karboidrati u l-proteini flimkien. Ħrafa oħra hija illi hemm limitu ta' kemm tixrob ilma, hemm min jgħidlek eżempju taqbis iż-żewġ litri ta' għax inkella imurlek ilma titnefaħ momentarjament. Mhux bħas soppa dieta, illi forsi jkun hemm ingredient li ma jaqbilx miegħek, qisu sakemm ġismek bil-Malti jipproċessa l-ilma. U jneħħih. Oh mela. Anzi, inti trid tara illi il-pipi tiegħek, speċjalment meta nitlu issa fix-xhur iktar sħan, illi l-pipi tiegħek hija ċara. Tajjeb, ġifieri, jekk inti tara l-pipi hija skura, dak huwa sintomu jew jista' jkun sintomu illi m'intix tixrob biżejjed. L-ilma m'hawnx aħjar minnu, ħafna aħjar mill-luminati, imbit, alkohol. U ħalib u kollu. Se jkun niqfu għaw, Matejus, il-ħin jaddi malajr miegħek. Interessanti immens għal darb'oħra. Thank you tal-istedina. Jekk il-bambineriet niltaqgħu bħallum ġimgħa. Aħna se niqfu għal ftit teleshopping, inkunu magħkom eżatt wara ir-reklami flimkien ma' Dr. Michael